L-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tittenni l-appell tagħha lill-Gvern biex ma jabbandunax lil ħaddiema u lil min ħaddem filwaqt li jevita milli jkun gvern tal-Public Relations. Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Viċi Kapa l-ħidma fil-Parlament David Agius u mill-kellima tal-Oppożizzjoni Edwin Vassallo u Ivan Bartolo kienet enfasizzata l-importanza li l-Gvern jinvesti verament fin-negozji u mhux jiftaħar b'ċifra kbira li fil-verità ma teżistix. David Agius qal li minkejja ċifri sbieħ imħabbra fil-jiem li għaddew, il-verità hi li anqas minn 10% tal-pakkett imħabbar se jasal għand il-privat. Għaldaqstant tenna l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, il-Gvern għandu jara li s-surplus li tant ftaħar bih issa jasal għand il-poplu kollu. Fl-istess waqt, fakkar illi kieku l-Gvern ma tax il-mijiet ta' miljuni ta' euro lil Vitals u Stewart għal servizz li pajjiżna fil-verità mhux jieħu lura in-negozji tagħna u allura kull wieħed u waħda minna setgħu jingħataw aktar benefiċċji f'dan iż-żmien ta' sfidi. 240 miljun kieku użajnihom aħjar jew użajnihom kien ikollna St. Luke's, kien ikollna l-Isptar Tawdex, kien ikollna Kering Grek. Illum x'għandna, illum għandna sitwazzjoni diffiċli qasam tas-saħħa li kull ma ħajat il-Gvern huwa 35 miljun iktar. Meta f'sena waħda, din is-sena biss, l-Stewart se nintuhom 70 miljun. Minnaħa tiegħu Edwin Vassallo qal li l-proposti li qed iressaq il-Partit Nazzjonalista huma qrib l-idejat li diġà ħarġu bihom l-imsieħba soċjali. Dan meta tfadal ħafna negozji żaru medji fid-dubju dwar jekk humiex eliġibbli li jgawdu mill-pakkett imħabbar mill-Gvern. U tenna li għandna naraw kif fil-preżent naħsbu kif nerġgħu narmaw minflok inżarmaw in-negozji ta' pajjiżna. Proposti li smajnijom kemm il-darba tal-Partit Nazzjonalista, jiena nara proposti li qarbu ħafna lejn il-proposti tal-imsieħba soċjali. Proposti imresqin biex jgħinu lil min iħaddem jibqa' jeżisti ħalli meta din il-marda neqlbuha flimkien inkunu nistgħu nerġgħu ikollna suq jaħdem u jħaddem. U Ivan Bartolo minnaħa tiegħu qal li d-deċiżjonijiet li nieħdu llum se jiddettaw il-ħajja ta' għada. Għaldaqstant għandna naraw li nkunu ekonomikament b'saħħitna ħalli fix-xhur li ġejjin inkunu nifilħu intelqu ma' pajjiżi kbar li bħalna jkunu ħerġin minn dawn il-problemi. Irridu nitħallmu għadi. Id-deċiżjonijiet li ħanuħdu llum se jiddettaw il-ħajja li ħanejxu 3 xhur oħra. Se jiddettaw għal-ħajja li ħanejxu 3 xhur oħra. Hemm bżonn li llum nuħdu deċiżjonijiet mhux fuq iċ-ċirkostanzi tal-lum, imma fuq iċ-ċirkostanzi li nixtiequ nkunu fihom 3 xhur oħra. U qal li dan hu mument serju aktar mill-kriżi finanzjarja li laqtet lid-dinja kollha fl-2009 u għalhekk dan jitlob miżuri aktar serji u effettivi.